Il-ħabs jista' jitqies bħala villaġġ żgħir fil-lokalità ta' Raħal Ġdid b'residenti ġejjin minn kull rokna tal-pajjiż u mill-irkejjen kollha tad-dinja b'taħlita ta' kulturi u reliġjonijiet. Fil-ħabs illum hemm madwar 630 resident. Ir-rata ta' riċediviżmu, jiġifieri persuni li jerġgħu jispiċċaw il-ħabs, tlaħħaq il-75%. U għalhekk il-tnejn filgħodu saret it-tnedija tal-Fondazzjoni Rise, fondazzjoni li għandha l-għan li taħdem mal-priġunieri bl-iskop li tajn lill-priġunieri jirriformaw ruhom. Din hija ħolqa oħra fil-katina ta' għajnuna lil dawn il-persuni. Diġà għandna NGOs oħra li qegħdin jaħdmu fil-faċilità korrettiva sakemm il-priġunier ikun għadu hemmhekk. Issa din il-fundazzjoni se tagħmel link bejn il-priġunier ġewwa u barra fis-soċjetà. Il-Fondazzjoni Rise ser taħdem ukoll fuq proġett li mistenni jgħin lil priġunieri li ser joħorġu mill-ħabs bil-parole. Dawn il-priġunieri ser jingħataw taħriġ dwar kif għandhom jevitaw li jerġgħu jispiċċaw il-ħabs wara li jiskontaw is-sentenza tagħhom u jħarsu l-qudiem għal ħajja il-bogħod minn dak li kien il-kaġun illi waslu għall priġunerija. Waqt din it-tnedija tkellmet il-Ministru Mary Louise Colleiro Preca fejn saħqet li bħala gvern din il-fondazzjoni ser issib l-appoġġ kollu sabiex taħdem fuq dawn l-inizjattivi għal soċjetà aħjar. Tkellem ukoll il-Ministru responsabbli mill-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Malija fejn saħaq li hija priorità tal-gvern li żmien li wieħed iqatta fil-ħabs ma jkunx żmien moħli iżda jservi bħala pjattaforma illi twasslu biex jintegra ruħu fis-soċjetà.